Tilesta xogħol biex fil-jiem li ġejjin tkun tista' titħabbar is-sistema l-ġdida kif jiġu kkalkulati l-kontijiet tad-dawl u l-ilma għar-residenti. B'hekk se tkun qed titneħħa anomalija li kienet inħolqot bis-sistema eżistenti li nbdiet fl-2009 taħt Gvern Nazzjonalista. Dan ħabbretu l-Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u l-Intrapriża Mirjam Dalli li spjegat li dan it-tibdil irrikjeda ħidma sfiqa għal numru ta' xhur mill-aspetti legali u tekniċi minħabba li hemm bżonn ta' tibdili radikali fejn tidħol il-liġi. Hija qalet li dan ix-xogħol issa huwa lest biex bekk is-sistema l-ġdida tista' titħabbar fil-jiem li ġejjin. Għamilna dawn ix-xhur għaliex kien hemm bżonn tibdil radikali fejn tidħol il-liġi u anki fejn jidħol l-aspett tekniku. Però dak ix-xogħol issa lestejnieh u sar inkunu qegħdin ukoll inħabbru s-sistema ġdida għal residenti u l-familji Maltin u Għawċin anki fil-ġranet li ġejjin. Il-Ministru Dalli żidet tgħid kif dan it-tibdil qed isir minkejja l-pressjonijiet internazzjonali kbar li qed jesperjenza s-settur tal-enerġija madwar id-dinja kollha. Fid-dawl ta' dawn il-pressjonijiet, fil-jiem li ġejjin hija mistennija tieħu sehem fil-laqgħa tal-Kunsill tal-Ministri tal-Enerġija tal-Unjoni Ewropea li se jitlaqqa b'mod urġenti. Hija tenniet l-impenn tal-Gvern li jibqa' ta' sostenn għan-negozji u għall-familji Maltin u Għawċin. Il-Ministru responsabbli mill-Enerġija irrimarkat li l-Gvern ma jaqbilx li jkun hemm tnaqqis obbligatorju fil-konsum tal-enerġija kif qed jiġi propost fil-fora Ewropea. Din il-pożizzjoni hija riżultat tal-fatt li d-dinamika ta' pajjiżna f'dan il-qasam hija differenti minn dik ta' pajjiżi oħrajn tal-Unjoni Ewropea. Il-mod ta' kif insaħħnu djar f'pajjiżna huwa differenti. L-industrija tagħna hija elettrifikata ħafna u l-produzzjoni tal-ilma wkoll tuża ħafna elettriku. Qegħdin nagħmlu l-kastana u dan huwa punt li ser inkunu qegħdin ninnegozjaw dwaru b'saħħitna biex dak it-tnaqqis mandatorju ma jkunx japplika l-pajjiżna minħabba iċ-ċirkostanzi tagħna. Fejn jidħol is-settur tal-enerġija għandek xenarju differenti minn pajjiż għal ieħor. U allura s-soluzzjonijiet li japplikaw għal pajjiżi differenti ma jistgħux ikunu soluzzjoni waħda li tkun tapplika għal kulħadd l-istess. Dak huwa l-argument li dejjem għamilna u dak huwa l-argument li ser inkomplu nagħmlu.